L-erba se jkun jum storiku għal pajjiżna hekk kif l-abbozz ta' liġi numru 28 li jkompli emenda il-kodiċi kriminali biex jiġu protetti ħajjet u saħħet il-mara f'każ ta' komplikazzjonijiet fit-tqala jgħaddim il-proċess parlamentari. Il-Parlament se jkun qed jivvota dwar din l-emenda li tresqet il-ġimgħa u għaddiet mill-Kumitat Parlamentari. Dan tħabbar mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'intervista fuq One Radio mill-ġurnalista One News Samuel Lucas. Il-Prim Ministru qal li wara numru tal-laqat fl-aħħar xhur pajjiżna wasal għal punt ta' konverġenza u l-prinċipju baqa' l-istess wieħed il-ħarsin tal-mara. Kien ċarsa mill-bidunet illi ridna aħna illi ikollna emenda illi tilqal dawn iċ-ċirkostanzi fejn inti għandek tqala mhix kollox sew, u mbagħad f'mument minnhom ikollok xi ħaġa li tmur ħażin, komplikazzjoni medika illi tipperikola lill-mara, lill-om, u l-unika option li jkollok tkun biex ma titlifx ħajjet l-om it-terminazzjoni ta' tqala. U aħna ridna li nilqgħu għal dik iċ-ċirkostanza li ma setax ikun il-liġi tagħna fil-vojt li kellha tippenalizza lil dak it-tabib illi jintervjeni hemmhekk. Għal il-Gvern mexa fuq sitwazzjoni reali fil-pajjiż u anke fuq il-parir tal-Avukat tal-Istat li wera li prospettiva u anke professjonist mediku setu jispiċċaw quddiem il-qrati f'każijiet fejn tittieħed azzjoni f'każ ta' komplikazzjonijiet serji. Il-Prim Ministru qal li ma setax jaċċetta sitwazzjoni fejn titħalla tasal f'xifer il-mowt biex tittieħed azzjoni. Dr. Abela qal li tul dawn l-aħħar xhur il-Gvern tkellem ma' bosta partijiet dwar din l-emenda u tawiden għal-femit kollha. Il-mexxej Laburista fakkar li meta tresqu l-emendi l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet qalet li l-affarijiet kien misshom baqgħu kif kienu. Dakinhar qalilna nibqgħu kif aħna tajjeb qal. Kienu qalu il-protokoll li jeżisti ġewwa l-isptar dak il-protokoll sigriet ta' Ġo Mater Dei li ma jaf beħħad ħlief minn ħadmu. Kienu qalu suffiċjenti mhux dejjem qdiena tul is-snin. Da li qalulna kienu ma la tagħmlu xejn tilleġislawx qalulna, taqalawx kontroversji, tagħmlux riformi mhumiex meħtieġa. Iżda qal li minkejja li qatt hemm min mhux jaqbel ma' din l-emenda, il-konsensus ġenerali huwa favur din l-emenda. Il-Prim Ministru qal li din l-emenda hija ċara dwar meta il-professjonisti jistgħu jaġixxu u anke kif jaġixxu filwaqt li jkollhom il-komfort legali. Waqt din l-intervista fuq One Radio, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar emenda oħra li ressaq dan il-Gvern fil-jum ta' tlieta li tagħti assigurazzjoni ta' aktar libertà tal-kelma għax kellek stanzi fejn bdew isiru kwereli fil-konfront tal-artisti, il-pulizija bdew jibbatu għal dawn l-artisti satiriċi fost oħrajn u jieħdu il-każ il-qorti biex tiddeċidi. Killum dak l-għamilna kill leġiżlajna b'mod mill-iktar ċar fejn għandek sitwazzjoni ta' kumment li huwa satiriku, hemmhekk m'għandekx reat. Mela allura l-akkuża m'għandix tinħareġ, mhux tinħareġ u mbagħad tara l-qorti x'għandu jsir minnha skont il-provi illi jkollha qudiemha. Dr. Abela sostna li l-Gvern immexxi minnu huwa u se jibqa' sinonimu mar-riformi.